L-Unjoni Ewropea għandha timplementa l-istrateġija favur l-iżvilupp ta' tkabbir u l-impjiegi fil-qasam marittimu. Għalet dan il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli wara li l-Kumitat tal-Industrija tal-Parlament approva l-proposti tagħha għall-avvanz tal-ekonomija marittima. Fost dawn il-proposti hemm dawk li l-isforzi kollha fil-qasam marittimu ikunu koordinati minn aġenzija waħda. Dalli tkellmet ukoll dwar il-bżonn li jintużaw fuels aktar notfa l-vapuri fosthom l-użu ta' gass naturali. Mirjam Dalli proponit ukoll li l-Unjoni Ewropea tagħmel l-istudji li hemm bżonn biex tkun tista' tejjeb l-industrija tal-akwakultura, kif ukoll il-ħtieġa li ssir analiżi xjentifika biex tkun magħrufa l-firxa tal-ekonomija marittima bħalissa. Saħqet ukoll li bl-approvazzjoni ta' dan ir-rapport ingħata sinjal ċar lill-Kummissjoni Ewropea li għandha titfassal politika dwar l-ekonomija marittima. L-Europarlamentari Mirjam Dalli faħret ukoll l-inizjattiva u l-impenn tal-Gvern Malti li fl-aħħar jimnieda l-istrateġija Maltija għal qasam tal-ekonomija marittima.